Malta flimkien mad-Danimarka u l-Lussemburgu huma fost il-pajjiżi fl-Unjoni Ewropea li qed jagħmlu l-ogħla numru ta' testijiet tal COVID-19 kuljum. Dan ġie rrappurtat mis-sit internazzjonali Politico li wara wkoll kif studju poġġa lil Malta u d-Danimarka fil-lista ta' pajjiżi Ewropej li għandhom lanqas rata ta' każijiet pożittivi. F'Malta l-ħamis saru rekord ta' testijiet li jammontaw għal 3030 fil-waqt li fil-jum tal-ġimgħa saru aktar minn 2400 test. Dawn it-testijiet qed isiru f'ċentri differenti tat-testjar madwar Għawdex u Malta. L-istudju wera kif b'differenza diversi pajjiżi Ewropej bħal Belġju u Spanja fil-waqt li jagħmlu aktar testijiet raw żieda fil-każijiet il-pożittivi. Il-Politico rapporta wkoll li diversi pajjiżi oħra, fosthom il-Finlandja, ir-Renju Unit, l-Ungerija u l-Portugal, qed jagħmlu ammont akbar ta' testijiet u l-każijiet per capita naqsu jew żdiedu bi ftit. Intant, fil-Belġju, fir-Rumanija, fil-Polonja u fil-Spanja, iż-żieda fit-testijiet rat ukoll żieda sinifikanti fin-numru ta' infezzjonijiet.